Is-sess femminili jinsab partikolarment taħt il-lenti ta' bosta wara l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Rapport tal-NCPE, il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Promozzjoni tal-Ugwaljanza, juri li fl-elezzjoni ġenerali tal-2008 il-parteċipazzjoni tan-nisa fil-politika kienet 11%, fil-waqt li fl-elezzjoni li għaddiet tela tal-16%. Fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, il-perċentaġġ tela minn 22% fl-2009 għal 25% fl-2013, jiġifieri kwart tal-kandidati kienu nisa. In-nisa eletti fil-Parlament żdied minn 9% fl-2012 għal 14% is-sena li għaddiet. L-istess statistika turi li l-ammont ta' nisa fil-post tax-xogħol żdied minn 44% fl-2012 għal 47%. Il-maġġor parti ta' nisa b'impjieg kienu impjegati full-time. Fl-Università ta' Malta 58% tal-istudenti huma nisa. Bejn l-2012 u l-2013, 61% ta' dawk li gradwaw kienu nisa. L-ilmenti imresqa quddiem l-NCPE ammontaw għal 53. 6 nisa u 5 tirġiel ilmentaw dwar fastidju għabbażi ta' sesswalità tagħhom. Mara u 4 tirġiel ilmentaw dwar diskriminazzjoni għabbażi ta' l-etniċità jew ir-razza. Mara u 2 tirġiel ilmentaw li ġew diskriminati minħabba l-età tagħhom. Filwaqt li 3 tirġiel ilmentaw dwar diskriminazzjoni għabbażi ta' l-orjentazzjoni sesswali tagħhom. 31 ilment ġie mressa meta ma kienx jaqa' taħt il-kappa tal-NCPE. Is-sena li għaddiet, l-NCPE intervjeniet fi 58 każ li fihom saru riklami għal postijiet ta' xogħol vakanti li b'xi mod kienu diskriminatorji għabbażi ta' sesswalità. Il-Kummissjoni din is-sena qed tiċċelebra l-10 anniversarju mit-twaqqif tagħha.